Il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela kompla jiltaqgħu jiddialoga man-nies, din id-darba fil-Belt Kapitali. Fil-fatt wara attività politika fi Pjazza Jean de Vallet, Dr. Abela mexa qalb in-nies fit-toroq tal-Belt u żar fost l-oħrajn il-każin tal-banda King Zone. Ta' min ifakkar kif ftit jimilu l-Gvern daħal f'konvenju mas-sidin tas-sedi tal-banda King Zone bilan li l-proprjetà tinxtara u s-soċjetà mużikali tiġi protetta mir-riskju imminenti li kellha ta' żgombrament. Din laqda artistika bħal oħrajn qabilha kienet qed tiffaċċja tal-riskju minħabba s-sitwazzjoni legali marbuta mal-liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995. Issa il-Gvern intrabat li jinvesti b'kollox 7.4 miljun euro għall-akkwist tal-proprjetà fil-qalba tal-Kapitali bħala ħlas għax-xiri tal-binja kif ukoll 1.8 miljun euro oħra li jirrappreżentaw ħlas ta' danni lis-sidin skont il-liġi. Waqt l-attività politika l-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza tas-soċjetajiet mużikali u kien għalhekk li l-Gvern intervjena u xtara dawn is-soċjetajiet għaliex dawn ikomplu jrawmu l-valuri sbieħ tal-identità Maltija. Sa dan it-tant il-Prim Ministru żar diversi ħwienet u negozji u tkellem ma' dawk preżenti dwar diversi temi li l-aktar jaffettwaw lil-lokal tagħhom. Jakkumpanjaw kien hemm l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, deputati flimkien mas-Sindku tal-Belt Valletta, Olaf McKay u l-Kunsilliera.